Waħda mill-esperjenzi verament qawwija u sbieħ hija l-meravilja tal-ħajja umana kif tiżviluppa mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Illum sar progress kbir fix-xjenza u qed jista' jieħu wkoll sken tat-tarbija fil-ġuf meta tkun għadha żgħira qed tifforma ruħha bil-mod il-mod. Ix-xjenza waħedha tgħidlek hemm il-ħajja. Mhijiex biss potenzjal ta' ħajja, imma bdiet ħajja umana. Anke jekk nagħlqu għajnejna biex ma narawx u nippretendu li mhijiex hemm, xorta tibqa' ħajja umana ġdida. Li hemm ħajja umana tgħidilna x-xjenza, mhux il-fidi. Li tgħidilna l-fidi hi li din il-ħajja umana hija don ta' Alla u li f'din il-ħajja umana aħna naraw ix-xbieħ tiegħu. L-Evanġelju Ġesu llum jurina kif qal Alla l-ħajja ta' kull bniedem hi għażiża. Illum nixtiequ nuru l-gratitudni tagħna għal tant nies li jgħozzu l-ħajja sa mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Hemm tliet kelmiet li nixtieq nipproponi lilkom illum aħna u niċċelebraw jum il-ħajja b'enfasi partikolari fuq il-ħajja umana fil-ġuf. Imħabba, kompassjoni u għoża. Wa dan l-ambjent l-aktar li jixraq għal-ħajja umana li bdiet. Ambjent ta' mħabba, ta' kompassjoni u ta' għoża. Il-ħajja umana fil-bidu tagħha, il-ħajja fl-aktar mument ta' vulnerabilità, ta' dipendenza u djufija. Teħtieġ attenzjoni, sosten u protezzjoni. Jgħid tajjeb min jistqar li s-saħħa tas-soċjetà titqies mill-progress ta' dawk l-aktar dgħajfa. Aħna rridu naħdmu għas-soċjetà fejn id-dinjità ta' kull ħajja umana hi apprezzata u protetta, b'attenzjoni speċjali lejn dawk li huma l-aktar dgħajfa. Il-valur tal-ħajja qed naraw jispikka l-esperjenza kera tal-pandemija COVID-19 li għexna u li għadna qed ngħixu. Meta naffaċċjaw virus li jeddet is-saħħa imma wkoll il-ħajja ta' ħafna, aħna aktar nintebħu kemm il-ħajja hi prezzjuża u għandha tiġi protetta minn dak kollu li jeddidha. Għalhekk ħadna diversi miżuri ta' prevenzjoni u għalhekk importanti li nkomplu nsegwu dawn il-miżuri, għalhekk ukoll il-vaċċin hu importanti. Meta tasar tinduna li nagħmlu dak li nagħmlu għax nożżu il-ħajja tagħna u tal-oħrajn. U ninkwetaw meta jkun hemm min ma jurix rispett lejn il-ħajja. Il-pandemija uritna wkoll il-ħajja ta' kulħadd hi importanti u min hu imini, kemm min għadu żgħir ħafna, kif ukoll min kiber ħafna fl-età, ukoll dawk li għandhom kundizzjonijiet ulterjuri. Il-koll għandhom dritt għal ħajja u għad-dinjità. U għalhekk nixtieq nsellem lil dawk kollha li ħadmu bis-sħiħ għal ħarsien tal-ħajja ta' kulħadd bi sforzi kbar li ta' min japprezzahom. Il-pandemija uritna li għandna nkunu konsistenti favur il-ħajja. Għalhekk importanti li l-ħajja tkun imħarsa mill-ewwel mument sa t-tmiem naturali tagħha. Hemm vulnerabilità u djufija fil-bidunet kif ukoll f'dawk li resqin lejn l-aħħar jew waslu fl-għabex tal-ħajja. Dawn ukoll jistħoqilhom kull kura illi taffi id-dbatija li għaddu minna
u soċjetà li toffrilhom imħabba, kompassjoni u għoża sal-aħħar. Nixtiequ nwasslu dan il-messaġġ il dawk li minħabba il-mart u l-kundizzjonijiet diffiċli ta' ħajjithom iħossuhom vulnerabbli, dipendenti, dgħajfa, jeħtieġu l-għajnuna. M'hemm ħadd li hu żejjed, m'hemm ħadd li għandu jiġi skartat. Għax aħna lkoll favur il-ħajja nixtiequ nipproteġuha mhux biss fl-ewwel mument tagħha u fit-tmiem tagħha imma wkoll f'kull waqt tagħha. Għalhekk inħeġġu kull tip ta' azzjoni favur il-ħajja bħal loti tad-demm li huwa att ġeneruż li tantu meħtieġ. Ir-rispett lejn l-arja li nirrespiraw lejn il-ħolqien, l-attenzjoni għall-ħajja waqt is-sewqan, il-miżuri responsabbli fil-kostruzzjoni biex ħadd ma jispiċċa vittma ta' traskuraġni, l-attenzjoni lejn min disperazzjoni qed ifittex kenn u jinsab f'riskju li jegħreq fil-Baħar Mediterran, il-protezzjoni ta' persuni li huma vittmi tal-vjolenza domestika biex ma jibqgħux vittmi, u sensitività fil-mod kif nitkellmu fuq xulxin u ma' xulxin. Dan biex insemmi eżempji konkreti fil-ħajja li juru l-konsistenza fil-ħidma għall protezzjoni tal-ħajja. Aħna favur il-ħajja umana f'kull waqt tagħha u il-ħajja b'dinjità. Alla li sar bniedem fostna jurina li għal-imħabba li tagħtina il-milja fil-ħajja. Hi l-imħabba li turi ruħha f'kompassjoni speċjalment ma' min edebati. Fis-salm tlabna u jfejjaq il-qlub maqsuma u jorbot il-ġrieħi tagħhom. Għalhekk il-kompassjoni tagħna hi lejn it-tarbija fil-ġuf u fl-istess waqt lejn l-omm li ġġorr it-tarbija. It-tnejn eżis. Speċjalment irridu nozzu f'qalbna li dawk li għaddejjin minn diffikultajiet u problemi u noffru wensu solidarjetà biex ebda persuna ma terfa' il-pis waħedha jew tispiċċa vittma. Nirringrazzjaw il dawk li qegħdin jaħdmu bisħieħ biex jipprovdu din l-għajnuna b'imħabba, b'kompassjoni u b'għoża. Meta narfu kemm hi prezzjuża u għażiża l-ħajja, qatt ma naslu biex niskartawha jew neliminawha. Tkun soċjetà rigressiva li tagħmel dan. Imma aħna rridu soċjetà progressiva li tgħin biex il-ħajja tagħmel progress. Timxi l quddiem u taraf li s-saħħa ta' soċjetà bħal din tiddependi mill-progress ta' dawk l-aktar dgħajfa. Nitolbu llum biex fil-ħidma tagħna ġusta u f'waqta favur il-ħajja inkunu dejjem ispirati mill-imħabba, mill-kompassjoni u mill-għoża.